Edukaturi fih dan iċ-ċentru Helen Keller fil-Qrendi u l-Kulleġġ Marija Reġina tal-Wardija baqgħu ma tħallsux tax-xogħol li jagħmlu bħala superviżjoni li jagħmlu mal-istudenti fit-trasport u lanqas għas-superviżjoni li wettqu tul il-breaks. Edukaturi u għalliema li tkellmu ma' Net News għalulna li din il-kwistjoni diġà ġrat tliet darbiet f'temp ta' ftit xhur fejn il-pagament jew ma jidħolx jew idum ħafna biex jidħol. F'kummenti fil-grupp tal-allima, l-MUT, il-Union tal-allima, qalet li dwar din il-kwistjoni hemm bżonn li l-Ministeru ta' Evaris Bartolo jagħti każ il-ħtieġa tal-edukaturi tiegħu u kif ukoll li l-pagamenti joħorġu fil-ħin. Il-Union qalet li f'ċirkustanzi qed tara li d-diretturi tal-Ministeru jkunu riġidi fil-konfront tagħhom mal-edukaturi f'dawn iċ-ċentri bit-twissijiet kontinwi fejn ikun hemm ftit nuqqas. Madankollu imbagħad mhux tħares l-interess tal-ħaddiema li hija wkoll suppost tieħu ħsieb. Hija qalet dan anki preferenza ta' rapporti ta' twissijiet maħruġa għal reati minuri fejn anki l-istess direttorati qed joqsmu li jinvestigaw u jieħdu il-miżuri dixxiplinarji applikabbli għal uffiċjali li jkunu responsabbli.